Il-priġunieri ġodda li jidħlu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin qed jinżammu f'diviżjoni għalihom u ma jitħaltux mal-priġunieri l-oħra. Din hija waħda minn sensiela ta' miżuri li qegħdin jittieħdu mid-direttur tal-ħabs il-Kurunell Alexander Dalli bħala prekawzjoni minħabba l-imxija tal-coronavirus. Kull priġunier ġdid illi qiegħed jidħol f'dan iż-żmien aħna qegħdin napplikaw awtomatikament is-sistema tal-kwarantina fejn dan il-priġunier ma jkollux kuntatt ma' ħadd ieħor għal 15-il ġurnata jinżamm f'post li huwa nadif u wara 15-il ġurnata wara li da jkun iċċekkjat kuljum mit-tabib wieħed mit-tobba tagħna ikun jista' jimmuvja għal kumplament tad-divisions. Fil-ħabs hemm 800 priġunier bit-tmexxija tal-ħabs waqfet iż-żjarat tal-qraba tal-priġunieri. Mawa News il-Kurunell Dalli spjega li kull filgħodu fis-sitta qed tittieħed it-temperatura tal-ġisem ta' kull priġunier. Dan apparti miżuri oħra. Kull filgħodu xejn nidħlu għax-xogħol ngħaddu minn qisu trej biex jinħasslu żraben, kull gwardjan jidħol ġewwa l-ħabs liebes maskla, kull gwardjan titteħidlu il-deni fil-ħodu biex naraw li dak li jkun m'għandux sinjali ta' deni. Il-Kurunell Alexander Dalli spjega kif fi frar li għadda beda bi pjan ta' kontingenza. Spjega li l-ħabs għandu provvista ta' ekel u affarijiet neċessarji oħra sabiex f'każ ta' lockdown kollox jiqpaddej b'mod normali. Preparajna wkoll post fejn ħanorqdu aħna jekk jiġi l-każ li jkollna nagħmlu lockdown totali u ngħixu hemm ġew, preparajna akra stock ta' ekel biex inkunu nistgħu nieklu. Ħanamlu l-almutana. U x'sejr nexxielna ma nafx, però l-almutana ħanamluh. Qal li parti mill-ħabs inbidel fi sptar sabiex f'każ li jfeċċi każ f'Kordin il-persuni jinżammu iżolati fuq il-post. Jiena nixtieq ngħid li għandi 3 tobba tajbin immens, 3 tobba Maltin tajbin immens. Ħanamlu l-liaison mal-isptar u mal-awtoritajiet tas-saħħa biex jeggwidawna x'għandna nagħmlu jekk għandniex infejquhom ġewwa l-ħabs jew inkella noħorġuhom mill-ħabs għal kura ġewwa l-isptarijiet. Ħsibna l-ċilindri tal-ossiġnu, ħsibna l-ambulanza, ħsibna anke l-fire engine f'każ li jkollna x'aħna. Mhux il-virus biss huwa threat tagħna, għandna ħafna threats. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.